jien kon niġibu li dax kelli udnej akbar. Għadhom da akbar. Għadhom akbar. U kon niġibu li fuqa. L-Arċisqof semija di, għaw, kattoliċi di għadhom jgħiċu fil-passat. Minix qed ngħid li l-imħalfin u l-ġudikanti li għandna llum huma ħadini. Le, għallim tiktar kontrabbija. Għallim tiktar. Ġibis saqtat esbarra minn ġorga ġeċissa. Ne tiftax kod basma. Ne kvota ksa. Li kont minnek ma niftax kod basma. Ne kvota. Però minn irriġi. TVN. M. Meta tiġri l-istorja. L-ura f-TVM nil-għawkom, rajna f'dak il-reklam, uqqasam li Peppe bil-kafe, rajna f'dak il-reklam l-axħar darba li dottor Debona kien maħna, unne grazzi Peppe, l-lumma mitli, meta jkollok ftit mistednit l-axħa aħjar. Mela, nil-ek fil-program, ħajġa qsam li Peppe, tista taqsam li Peppe, mux problema. Jina qabel nibdew, xtaqt nir-regala għalek iktib zaħti għaj tal-ħajku, jina bidem għadda ħafna pacenzja, kalm ħafna, tista t-immaġan, iktib il-poeziji, ħajku ma poezija tranquilla ħafna. Ġifieri, nixtieq nirregala ħafna. Kien dedikajt lek il-ħajku number 56 li huwa Headlines Editing Newspapers the History Book. Għax l-aħħar mill-aħħar tax tajt it-Times jiena tkellim dwar it-Times u r-wol tagħha fis-soċjetà Maltija. Tax tajt it-Times huwa l-ktieb tal-istorja illi mbagħad fl-aħħar jgħaddi l-ġudizzju u mhux it-Times biss u gazzetti oħrajn. Ġifieri jiena kelli sentenza fil-konfront tagħhom fejn l-editur ġie dikjarat bħala ċensur u mbagħad kont irtirajta fl-appell. U allura meta inti tiġi ċensurat, jiena bidem kalm. Minn natura tiegħi tista' timmaġina nikteb il-poeżiji, dilettant tal-azzafar, dilettant tas-sajd, però meta tiġi prova xi ħadd joħonqok mingħajr ma trid, anke jekk tkun l-iktar bidem kalm fid-dinja, u koll inti tirribella qed ngħid anke għall-PBS meta provaw iċ-ċensura. Ħa nibdew nitkellmu. Għal aspetti diversi tal-mejda. Ma kont se nibda miegħek fuq, ma jekk tista' tibda minn fejn trid. Jekk inti tieħodni hemmhekk nibdew fuq hemmhekk. Tħalf dal aspett biex nirregala għalek. Ringrazzjak. U fih ukoll essej filosofika fejn għamel li wkoll introduction il-bambini teħ il-ġenna professur Father Peter Sarcino, glottu anka professur Oliver Friggieri. Ħantik, Ispirat u kostara. U nħu gozgut, mela, ħantik ftit, inti komplejnja, jtna reġima konta unek ġej biex tiħusem fxara bank minn flok il-deputat meċċej laborista, san nitkellmu fuq għal. Mux minn flok, normi, ħan ikkoreġi ftit. Minn flok, pero mux fisim. Ġvirina ġejta unek nitkellem fuq ismina, sepp provajt namel dan il-punt anka dakinar. Mela, ftit nitkellmu fuq dik, nitkellmu fuq dik. Nitkellmu fuq ixtri. Mela, ħan ikkwotarek, mela, fuq il-Malta Today, tal-bira ħtajt intervista inti u għadda l-klim, u għadda l-klim. Illi lilek il-DMP noted that he was offered the opportunity to appear on PBS and he accepted Labour's offer. Verinti offrew lek il-Partit Laburista li tkun fxara bank minn flok il-deputat mixej Laburista u inti jaċċettajt l-offerta. La inti jaċċettajt offerta tal-Partit Laburista biex tiġi fxara bank. Mux automatika li għetti rappresentom. Il-pajis irid jimxi l-bot mir raġunament tijak. Waħda mi problemi gbar li għandu dal-pajis u għalli għu militantizmu estrem fejn naħsbu f'termini ta' partiti politiċi u mux f'termini ta' pajis. Il-braħs majt il-kap tal-oppozizjoni, xaħna Maltin, nistaw naqdux fl-idejat, pero kellu diskors ta' għada. Il-mod taħsib tijak huwa propju dak li rridu nimxu li l-in minnu. Stoqsija. Għalli, għetinu jieġbek, għetinu jieġbek. Għax li xu kolla f'di kolla, ma kiex il-Partit Laburista, li xu, l-ewel li xu l-iktar xu importanti, dejja manda tkun l-istituzzjoni. L-istituzzjoni f'dal każ hija xandi l-pubbliku. Mela offri lek il-Partit Laburista, offri lek il-Partit Laburista, mhux hekk. Jekk tippermetti li wieġbek. Il-Partit Laburista. Issa għamiltu siċċur biex tidintu. Biex tidintu li kelli nagħmel minn ir-rivolta. Kelli nagħmel ukoll għax ma kellix triq oħra miftuħa lija. Tajjeb kienet l-unika triq li kelli nħolli. Stiedna il-Partit Laburista. Qed tirrepeti, qed tassillani, tajjeb, jiġifieri jiena bnidem kalm, għandi kif tajdintu tal-poeżija. Ħanħol ċensura u li tipprova toħnoq bniedem. Għajdli, il-mobile. Il-kombinazzjoni. Imma mhix hawn illum. Illum mhix hawn. Illum mhix hawn. Mela, għajdli. Kien kien qed jintefa', kien qed jitu paċar ta' menu. Ma jimpurta. Li kont qed ngħidlek huwa dan. Li xuf da kollu, x'għandx kellha tkun, li xu prinċipali. U mbagħad jista' jkun hemm anke xu sekondarji. Però li xu prinċipali għall-istituzzjoni il-PBS, id-domanda prinċipali x'għandha tkun. F'siċċur deputat f'pajjiż demokratiku qed jiddikjara li ħej jieħu l-iktar stand drastika f'demokrazija li vota kontra mhux vot kwalunkwe, imma addirittura l-budget. Il-budget huwa l-iktar vot importanti tas-sena parlamentari, mela għandek deputat. Qed jgħidlek li minħabba ostingat, mhux personali, imma maħabba l-fjaski li għamel ostingat, BWSC, Arriva, Fair, Mount Arms, eċetera, eċetera. Issa fa spiċċa bat għall-poplu maħabba fihom daw. Għandek deputat qed jgħidlek, diment li da jkun fil-kabinet, għandi dritt nagħmilha
jina mux kontra personali, pero kontra li xus, et jgħalek mux kaj vota kontra l-baxi. Int jidirlek li huwa sewwa, huwa xiera, huwa denju ta' din l-istituzzjoni f'demokrazija, illi ma tistidinx il dat-deputat lanqas darba biss. Li dak kellu tistidnu? X'in? Għaj, sajdi, ħammerik, għax fuq din ix-xogħol ma tistidnu. Ma jipportax, ma jipportax. Fuq din ix-xogħol ħanajdlek biex ma naħlux ħin għax għandi ħafna x'nar. Jekk kajra. Qed ngħidlek minn tagħmel dikjarazzjoni, min hemm l-hemm ħataħli l-ħin. Għax fuq l-ixu tal-budget. Ngħidlek hemm ġej. Mill-Lulju l-ewwel ngħidlek hemm ġej. Mill-sekonda. Program close-up. Sekonda. 15 ta' Ottubru. Mill-Lulju. 29 ta' Ottubru. Ottubru mhux mill-Lulju l-ewwel. TVAM. 11 ta' Ottubru. 30 ta' Ottubru. Mhux vera. TVM. Mhux vera. Fejn ġej? 30 ta' Ottubru. Qed tikdeb. News items. Fejn ġej TVAM? Daw huma. Fejn ġej TVAM? Dottor Debbie. Fejn ġej TVAM? Kellek intervent fil-11 ta' Ottubru fuq l-Istar Sejjed Philips. Wintervent fuq telefon imma? Issa kellna. Tajjeb, daw mela jinta second class. Dottor Deborah. Mela jinta second class. Sidintu l-kulħadd. Daw numma. Alan Bej sidintu dar te. News, issa kellna fuq xi. X'għandu x'għasam? News, mela jemman biex kwataw lilek. Mela jemman settembru. Mis kwataw nina 60. Ħanajdek taf xi kwataw. Taf xi kwataw. Alla ħares ngħidlek xi kwataw. Jekk taħseb li qed timpressjona. Minti qed timpressjona l-ħaj. 60 news item. Lil dikjarazzjoni li għamil. Jekk jinfor. Jekk titkellem, itkellem int ħares tan-nifsi. Ħa naqra lek il-fatt, imma tkellimni inti. Tajjeb hekk. Jiena il-fatt xara bank. Il-fatti id-dikjarazzjoni. F'din il-leġiżlatura. Jekk stidintni biex ma tħallinix nitkellem, stajt ma stidintni xejn. Tkellem. Għax saqsejtni. Saqsejtni domanda. Toqgħod tipprova. Toqgħod tidħol. Ikunu fatti sagrosanti. Minix ħa nitkellem. Mela f'xara bank, dottor Debon, f'xara bank. Mela ħidar boħar tistidinni xejn u tkellew waħda. Ħalli dak il-fatt iwieġeb kif trid ubbad. Flas ġa saqsejtu qed iwieġeb. Ma tajtniex ċans iwieġeb. Ħadd wieġeb qed naħlu l-ħin issa, mela f'xara bank, dottor Debono. Mill-Lulju l-ewwel. Din il-leġislatura. Le, mill-Lulju l-ewwel. Dak il-Prim Ministru. No, Lorenzo. Mill-Lulju jekk ġibni biex toqgħod tgħid dawn il-ħmerijiet, jien mill-Lulju l-ewwel li qed ngħidlek u żgur li tistidnuni. Jekk jew wieħed mill-iktar nies li qajjin punti validi fil-Parlament, ma tafx li jien. Issa kulħadd taf kemm der qabel Lulju l-ewwel. Qabel taf kemm der per id-dokument tof. Għalek ġibni law, għalek ġibni law biex tajt il-ħmerijiet. Zero. Għalek ġibni law biex tajt il-ħmerijiet. Flebda program. Inti ġibta biex tistaqsini jew biex tajt. Għalek il-fatti. Qed turi lit-telespettaturi kemm il-PBS huwa biased. Għax stidinti jaw. Stidinti jaw. U bnuqqas edukazzjoni laqas qed tkellini wieġbek. Wieġeb. Int preżentatur fuq ix-xandir pubbliku. Messhom jistgħu jippreżenta fuq ix-xandir pubbliku, laqas tajtni ċansi wieġbek. Qed tittik il-fatti. Meta jien, le dawn mhux il-fatti rilevanti. Mumiex il-fatti l-elefanti, jiena li għat li kuwa. Jekk jiena fil-2009 ma morx nivvota biex daħħalt id-dritt tal-avukat. Tajjeb dik kienet ixu, ġejt mistieden, ġejtu inti u Peppi l-uffiċċju tiegħi il-belt, tajjeb, derilkom li l-ixu skunu validi, stidentuni, dak iż-żmien. Tajjeb u diversi drabi oħra, mhux bil-fors tistidnuni jekk jien astjenejt qajjim tixu żvalidi imbuttajt l-iktar deputat li mbuttajt għar-riformi kbar tal-pajjiż li issa kulħadd stembaħ. Issa kulħadd stembaħ, issa kulħadd irid reforma tal-ġustizzja. Ma kontx għamiltu sew. Ma kontx ċensura. Li kont qed ngħidlek jiena, li kont qed ngħidlek jiena, u l-element li kelli fil-konfront ta' Peppi, kien li mill-Lulju l-aw, minn meta ddikjarajt u dal-karti kollha xi qatt ferfirhom. Tajjeb, għax jien fi news items għandi ħafna l-menti bil-mod kif jirrapportawni x'bidal. Daw huma tajjeb ma tantx huma difiża. Anzi, jiena naħseb li tfittu l-punti bihom. Issa mill-punti kif inkun rapportat nista' naċċertak li hemm ħafna minnhom daw li kieku qatt attent kont nagħmel dritt tar-risposta kif fil-faġġi li għamilt. Tajjeb, però il-punt tiegħi li mill-Lulju l-aw issa mhux fuq l-arriva u fuq ħaġa fuq oħra meta jien iddikjarajt li mhux se nifata fuq il-budget. Ġibli l-fatti issa fuq din. Fuq din qed ngħidlek, mill-Lulju l-aw jien meta ddikjarajt li mhux se nivvota kontra l-budget. Li skużi, li se nivvota mhux se nappoġġja l-gvern fil-budget jekk jibqa' hemm mostingat. Kemm il-darba stidintuni? Di qed nistaqsik. Min? Kemm il-darba min? Fuq ix-xandir tal-Istat. Ħanajdek l-ormin. Fuq dak il-programm fil-30 Ottubru. Fuq ix-xandir fuq dal-programm. Fuq il-libelli. Fuq il-liġi tal-libelli. Fuq il-libelli. Il-libelli għandax taqsam mal-budget. Inti prezentatur fuq ix-xandir tal-Istat. Inti ma tafx li l-libelli u l-budget m'għandhom xaqqa. Tiġni l-ek xaqqa naqblu fuqha. M'għandhom xaqqa xejn. Ħa naqblu fuq xi ħaġa, mela, fil-bidu ta' din l-iskeda, x'inti qed tgħid l-iskeda f'Ottubru tgħid mill-Lulju l-aw, fil-bidu ta' din l-iskeda. Però naqblu li fuq il-baġit. Ħa naqblu fuq di qatt ma ġejt mistieden. Għaxina jiena meta ddefendejlek 5 minuti jew ma nafx kemm. Meta ddefendejlek fuq xi ħaġa nuri kemm iddefendejlek biex titkellem fuq il-PBS, mela. Fil-bidu ta' din l-iskeda. Mill-baġit l-aw, minn meta ddikjarat mal-baġit l-aw, toqgħox tipprova mill-baġit l-aw f'Ottubru. Toqgħox titratta lit-telespettaturi ta' Djoti. Mill-baġit l-aw, tistmax lit-telespettaturi ta' Djoti, għax ma jsegwux iktar jaraw stazzjonijiet oħrajn.
li Ejfa Mill-Lulju law Fil-bikħan naqblu fuq għadek Irrepetajti lek miljon darba Tistatini xas najdi Tistmaċi telespettaturi ta' dioti Ottubru miljon law Għan edu lo bħġġara fuq ottubru telespettaturi Mela, fil-bidu ottubru Il-partijt laburista Mar fuq l-autorita ta' xandir Ma jena, berrespet kollu Dottor De Bono, berrespet kollu Jena, berrespet kollu Wa il-reforma l-autorita ta' xandir Sewix bek man l-ewel L-autorita ta' xandir Kana ijda Kana ijda Għadda qasam mitt l-mistoqsija Kana ijda gdi tafxin niti statin kwadra Dik it-trajin li bat li l-Greko Tafxin huma Greko Il-Greko huma Group of States Against Corruption Tal-Kunsil tal-Europa Battilhom magħha Jena fuq dik sibtek qed tkellimni Mhux fuq da ħmerijiet Il-Broadcasting Authority Il-Broadcasting Authority Il-President tal-Repubblika stess U jien diversi drabi fil-Parlament U ħafna jisoqen naqblu Illi Ija istituzzjoni U organu tajjeb illi għandu bżonn riforma radikali. Jekk ħassemmi li Broadcasting Authority, Broadcasting Authority hija waħda mir-riformi kbar li Dr. Gonzi ħela ħames snin data l-pajjiż għax hekk kien jaqbillu u m'għamilx ir-riforma ta' Broadcasting Authority. Iġuri li semmili, li semmili Broadcasting Authority. Broadcasting Authority hija waħda mill-organi. Illi darba taf xi kribtilhom hawn lill-Greko, lill-Kunsill tal-Kunsill tal-Europa, Group of States Against Corruption, battilhom il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Waħda mill-iktar liġijiet importanti għajdu Simon Busuttil, il-liġi tal-finanzjament tal-partiti drafti għaj tajjen. Flimkien ma żewġ awdituri tajjeb, flimkien ma żewġ awdituri edaw il-liġi tajjeb l-esta u Dr. Gonzi m'għamilix. Lesta prezentajta fil-parlament dik f'Jannar. F'Jannar. Fuq daw jien fuq daw ħadd iġġudikani l-istorja. Mhux it-tajn. Mhux it-tajn. Forsi taraf titħajk. Din il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Din hi waħda. Il-bilas kellna maratona. Farsa. Farsa. Fej ħadd ma jaf min qed jiffinanzja l-partiti politiċi. Daw ir-riformi kbar li mbuttajt jien f'dal-pajjiż. Daw ir-riformi li l-poplu jappoġġjani għalihom. U Dr. Gonzi ħela ħames snin ta' dal-pajjiż biex bimpika din liġi li għamilt jien. Il-Galdes Commission fin 1995 jew 96 kien għad hemm Medifena Kadami u jidri li Dr. Gonzi kien għadu speaker, immaġina. Il-Galdes Commission kienet qalet li għandna bżonn liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Tajjeb naf li Peppi qabel ma ħaġġi li kemm il-darba tkellimna, tajjeb din liġi tal-finanzjament tal-partiti qed daw għajdlu Simon Busuttil. Min irid liġi tal-finanzjament taf fiex ġabuh il-Partit Nazzjonalista? Jien ma nħossniex iktar parti mill-Partit Nazzjonalista, għax da mhux il-Partit Nazzjonalista. Ma reżenjajt, xi. Da mhux il-Partit Nazzjonalista, konti reżenjajt xi sen ilu konti reżenjajt xi dartej. Tajjeb għax ma qbilx wara tal-arriva ma flaktom. Allura l-arriva. Illum jien ma nħossniex ta' kan narah jien. Għax il-mekkaniżmu tal-parti tanka biex ineħħu n-nies huwa jiksel il-prinċipji tal-ġustizzja naturali wkoll. Ħalli f'idejja jiena nkun nafx qed nagħmel. Dan huwa jien fejn jien ktibt il-Greko fejn qed ilhom anke l-kondotta tal-elezzjonijiet u kellna sentenza semmija Dr. Angelo Farrugia wkoll. Il-kondotta dik il-kondotta dawk elezzjonijiet mhux ħanajt li mhumiex ħielsa ta'. Però għandhom fejn jitjibu ħafna. Il-Kummissjoni Elettorali m'għandix is-snien biex tassigura l-osservanza tit ngħidlek ta' fuq x'mista' nitkellmu aħna. Ta' fuq x'mista' nitkellmu. Sriġajn sejrin għall-elezzjoni. Lit-threshold tal-infiq tal-kandidati għadu 600 lira Maltin. Il-Galdes Commission tajjeb fin 1995 qalet 600 lira Maltin ridikoli kemm jofu l-kandidati. U mbagħad titmur tieħu ġurament u kellna allegazzjonijiet anke minn Gerok Sapjano u minn oħrajn, tajjeb, illi isma' qed jittieħdu ġuramenti foluz. Kien hemm dat tip tal-legazzjonijiet. Għax meta wieħed qed jagħmel lek ċertu ammont tattivitajiet, ma jistax ikun dan faq 600, allura u jien f'din liġi tiegħi tal-finanzjament tal-partiti għajlu Simon Busuttil. Għalhekk trid niffaċċjah, għax issa l-Partit Nazzjonalista daħal fisqaq. Il-Partit Nazzjonalista jekk trid liġi tal-finanzjament tal-partiti, ma tistax tivvota l-Partit Nazzjonalista. L-argument tal-riforma fil-ġustizzja. Ma tistax tivvota l-Partit Nazzjonalista għaliex? Ħana l-argument. L-argument. Għaliex jekk inti trid riforma fil-ġustizzja, u Sofonni Bonello u Fenek Adami u kulħadd stem baħs. Il-min irid jivvota. Però ma tistax tivvota l-Partit Nazzjonalista. Għax ir-riformi fil-ġustizzja għamiltom jien. Karmi Fsud Bonnici ma għamiltom. Ħanajdlek, Normin. Ħanajdlek laqajmt il-punt. Fil-pożizzjoni li qiegħed illum, perswas, illi għandi appoġġ mill-poplu hemm barra biex mhux waħdi noħroġ, jekk irrid. Ħejreġ? Ma
dak kan arah jien. Dak kan arah jien. Pero jek pozizjoni, wandi appoċ qawwi ħafna nista' naċċertak li mhux waħdi jekk. Qed tikkonsidra li ħareġ. Li mhux waħdi jekk. Qed tikkonsidra tagħmel parti. Nisma xi jgħidu n-nies. Ħalli, aħna l-unika parti, aħna l-unika pajjiż fl-Ewropa kollha li għandna żewġ partiti biss fil-Parlament. Aħna l-eċċezzjoni, x'fi biex ħadd jitħaq? Aħna l-eċċezzjoni. Dik tadda, aħna l-eċċezzjoni. U taf għaliex? Għax għandna liġi elettorali li tagħmilha pratikament impossibbli li t-tielet partit jidħol fil-Parlament. Għax hekk jaqbel? Wara 25 sena ta' gvern nazzjonalista liġi elettorali inna mpatktu li tittinbidel u tittinbidel tajjeb u baqgħu qatt ma bidlu. Jekk toħroġ ngħidlek l-ewwel riforma ħanajlek ħaġa. Għalek ħaġa. Xi ġurnalist minn daw ta' Times imma Times jiena diġà ddeskrivejta. Qalhom imminthom taċċettaħ Franco mal-Labour jiena maħriġ mal-Labour minn ħalaxa, maħriġ mal-Labour fin-98 kelli 24 sena. U ma tlajċ warġa ħriġman nazjonalisti, u ma tlajċ warġa ħriġman nazjonalisti, ħanoħroġ issa. Mhux domanda stupida minn ġo ħalaxa Forza Laburista għax hemm nidem ta' prinċipju. Il-partit kien hemm Arnold Cassola jew Kapardo li qalhom li ġejsin azzoppardi fuq dal-programm. Allo, il-partit qiegħed fl-iżball mhux Franco ta'. Allo l-partit qiegħed fl-iżball għax Peppi tax ma saqsiex. Peppi tax ma saqsiex. Meta kien hawn Simon Busuttil, nispera nidħlu fiha. Jiena di mhux sostitu jiena diġà tlabt dritt tar-risposta fuq xarabank għax l-udjenza li għandu dal-programm. Jgħataw mhux bħala sostituzzjoni għal xarabank. Dak li qal kieku kellek pjaċir bilek li stidintni fuq il-baġit. Stidinnik. Ma stidintniex. Ma ħallejniex nispjega l-nies. Ma stidintniex fuq il-baġit. Iqaf sekond, dik kalma sekond. Nispjegaw biex toqogħdu nintilfu fil-baġit. Nispjegaw minn il-sustanza. Is-sustanza taw in-nies. Li fil-bidu tal-reform importanti li l-għal il-Partit Laburista. Marra l-awtorità. U għalla l-awtorità. U għalla l-awtorità. Li kif ħal morru jimbuttaw il-reformi tiegħi, in-nies ħajdu l-om. Ma tridniex ngħidu l-om in-nies. Kif mort tikkundana? Ma tridniex ngħidu l-om in-nies, Dottor De Bono. Fil-bidu ta' ottubru. Il-Partit Laburista mar għand l-awtorità tax-xandir u qallu talab l-awtorità tax-xandir opinjoni dwar jekk għandix il-producer jistieden lill-politiku jew il-partit jibgħat il-politiku. L-awtorità tax-xandir qablek mal-Partit Laburista. Uxinu ħażin. Il-partiti jibgħatu n-nies. Ma jistax jibgħatek il-Partit Nazzjonalista. Fejn ix-xandir? Jekk trid tara x'għedna jiena u kif dawn il-programm. Nurik x'għadna jiena. Li qiegħed jgħidlek li se jfotok tal-baġit Illi bdili qed nagħmlu nies bħal pereżempju Franco De Bono. Il-Partit Nazzjonalista mhux se jibgħatu. Jiġifieri aħna nistgħu nistiednu lil Franco dafisem il-partit ħa nibgħatu lil Joe Cassal pereżempju. Jew l-istess, nistiednu l-Adrian Vassallo tal-Labour, mhux se jibgħatu l-Adrian Vassallo. Jibgħatu xi ħadd tiegħu. Mhux se narawhom iktar il-daw, mhux se narawhom iktar għandhom raġun. Qiegħed toħon u d-demokrazija, sorry. Deċiżjoni l-awtorità tax-xandir ħadet deċiżjoni. Tajjeb, suppost qed tiddefendi l-indies. Fil-fatt qed tiddefendi l-partiti. Dik il-verità. Kiek kun partit nazzjonalista, kiek qatt ħajba il-Franco De Bono jitkellem? Meta kien jitkellem kontra l-gvern. Kien qatt se jibgħatu. Dakin kien jissiktuh. Kien qed issiktu l-opinjoni. Immaġin. Dottor De Bono, 3 ta' Ottubru jiena Peppi f'dal programm qed niddefendu dritti. L-awtorità tax-xandir. L-awtorità tax-xandir. Dritti jak biex tistudu l-oħra. Skuża, ma nitlu xorta. Ma nitlu xorta stajt tistudinni. Ti jiena tistudinni. Meta ma kienx kontroversja politika. Le, tistudinni. Fuq kontroversja politika. Fuq il-budget kellek tistudinni. Tistudinni. Jek jetaw fuq il-budget, Dottor De Bono. Jek tini. Jetaw fuq il-budget. Ġimgħa wara biss. Jek tippejta. Le, mhux ġimgħa wara, kelli nkunu qabel. Għax intom da qed jgħid irrilevanti. L-ewwel net ħanajdek ħaġa. L-ewwel net kul ħadd gazzetti ta' kull ħara l-ewwel lider ta' kull ħadd jab. Ovvjament għax l-istruzzjonijiet li kienu tagħhom, l-istruzzjonijiet li kienu tagħhom minn Kastilja hi. Isma' daħal nidħlu fis-qaħ. Ġifieri kull ħadd daħal nidħlu il-Malta Today, l-Independent, l-Horizon. Mhux vera l-Independent kelli rux ma ta' front page. Intervisti kellek intervista. Oh, kemm il-darba David Lindsay ġemma. David Lindsay kellek intervista. David Lindsay kellek taħliex il-ħin fuq dal ħmerijiet. Għax hemm it-telespettaturi hemm barra jridu jisimgħu sustanza. Fatti, Dottor De Bono. Fatti, dawn huma l-fatti. Il-fatti huma dawn li min irid jivvota għar-riforma fil-ġustizzja titnajdlek, ħanajdlek, ir-riforma fil-ġustizzja, Karmi Ftut Bonniċi ma milix. Tant li ġiet sfiduċat mill-Parlament. Jiena ppreżentajta fil-Parlament qed hemm għal daw ħanibqa' nfakkar fl-istorja jien bir-rispett kollu mhux għal ħmerijiet. Tajjeb, jien ppreżentajta fil-Parlament ma milix u l-Ministru l-għamel ma milix laqqas.
Iġifieri min irid riforma fil-ġustizzja ma jistax jivvota l-Partit Nazzjonalista. Ħara fil ġab il-Partit Nazzjonalista. Ressaq mozzjoni. Ħara rale. Għadek fil-Parlament. Ressaq mozzjoni. Fuq nimħalli fuq il-Sakko. Kif se tivvota? Ħana jgħu l-Prim-Ministru. Kif se tivvota? Ħana jgħu l-Prim-Ministru. Kif se rilevanti kif se nivvota? Irrilevanti. Għazgull irrilevanti kif se nivvota. Irrilevanti għax irid tiġu għaterzi. Għax irid tiġbidlek saqajk ma vera irrilevanti. Għax irid tiġu għaterzi. Qabel ma l-Prim-Ministru. Senajlek. Li mandux ikunu Presidenti tal-Komitati. Senajlek. Qabel ma l-Prim-Ministru li mandux ikunu Prim-Ministru. Il-Prim Ministru fejkien. Il-Prim Ministru fejkien. Jaħli l-ħin fil-kontroversi li qalawlu l-Ministri. Il-Prim Ministru kien mitlu fl-inkwiet intern. Li qalawlu l-Ministri, li qalawlu Austin Gatt, li qalawlu Tonio Fenech, dak l-inkwiet intern. Ta' fejkien il-Prim Ministru miedi bil-battalja qalila li kien hemm tal-Viċi Kap. Ammetti għasaj mi bużut istess. Għalhekk mifrut il-partit u jekk ikun hemm il-firda u jaqalaw lek ir-Razza u r-Radika, tajjeb dima solvi f'ġimgħa tgħidha jew f'xarej. Il-Partit Nazzjonalista llum partit mifrut. Wara dak li ħareġ mill-elezzjoni tal-Viċi Kap. Ħana jgħidlek xeqra, ħan wieġbek. Mela Dr. Gonzi, meta l-Parlament kien in session, ra kif għamelu kważi xogħlieħ biex ma jiddiskutix il-mozzjonijiet ta' Karm u Tostingat. Għax kważi xogħlieħ. Irrid tiġi ħal talking shop ma jittieħdux voti. Issa għax il-Parlament magħluq taf kemm sirna puri hu, irrid jiftħu biex iġib ta' Farrugia Sakko, ħana jgħidlek Farrugia Sakko għandu t-tifel joħroġ fuq l-ewwel distrett. Jidher il-Partit Nazzjonalista, jidher il-Partit Nazzjonalista fl-ewwel distrett għandhom problemi kbar u Prim Ministru aħjar joqgħod attent għax in-nies hemm barra qed jitkellmu. Qalu da kif il-Parlament kien miftuħ u kważi xogħlieħ biex ma jiddiskutix il-mozzjoni ta' sfiduċa fost ingat. U wissa f'daqqa waħda addirittura qed jiftaħ il-Parlament. Ta' kemm sar verġni f'daqqa waħda, kemm sar punt. Dak li qed jgħidu. Jiena noqgħod mad-dikjarazzjoni tal-Kummissjoni, tajjeb tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja u f'kull każ bħall-Partit Laburista. Jiena għandi suspetti bħall-Partit Laburista. Kif hinn il-liġi? Għaliex inti x'inhi l-pożizzjoni tiegħek? Jiena m'intix membru parlamentari. Ma m'intix x'inhi l-opinjoni tiegħek? X'inhi l-opinjoni tiegħek? Inti membru parlamentari. Ma x'inhi l-opinjoni tiegħek? Inti l-membru parlamentari. Għaliex qed taf il-fatti kollha inti? Inti l-membru parlamentari. Il-proċeduri u il-Kummissjoni, il-proċeduri x'ngħid jien irrilevanti f'dak. Ma jtuni irrilevanti għal xurtwal. Il-proċeduri qudiem il-Kommissjoni huma bil-magħluq, x'inhi tidni ngħidlek, issa naraw x'joħroġ u mbagħad tiddeċiedi. Mhix bħal-Labour Party hekk ossessjonat bil-partiti inti tixoqqax il-partiti Labour għandek l-ossessjoni kollha għandek. Ejja nħarsu mit-terminu tal-istituzzjonijiet tal-pajjiż, ħa ngħidlek x'għad jien. U da suspett li qed qajjem il-Prim Ministru meta ġew biex jisfiduċjawlu, meta ġew biex jisfiduċjawlu l-Ostingat u l-Karmi f'Sud Bonniċi, ra kif għamel kaxkar sa qiegħ minna xhur il-Parlament kważi għalaqnieh. Issa x'il-Parlament magħluq f'daqqa waħda da sar pur laqas ngħidlek kemm. Tajjeb biex jikkundanna li mħallef Farrugia Sakko. Jiena ngħid tagħmel xogħol għall-Kummissjoni, tajjeb, però di l-aġla kollha qed qajjem suspetti kbar hemm barra ngħidlu l-Prim Ministru, suspetti kbar. Ħa ngħidlek x'għad jien u x'kont ilni ngħid. U xkont ilna 8 ta' novembru ta' sena l-oħra. Dil il-mozzjoni tal-fiduċja f'Karm ġabu qabel tiegħek ħa ngħidlek x'kontatt. Għax issa kulħadd stembaħ. Għalhekk ma tistax tivvota l-Partit Nazzjonalista u għalhekk għandi appoġġ kbir hemm barra jien anke minn nazzjonalisti. Ħa tagħmel partit għalik? Dak nara jien. Tinsix li kont jien. Tinsix li kont jien. Samba jek nagħmlu stidinni. Nispera tistidinni jek nagħmlu. Nispera jiena waqt l-ikbar żewġ riformi fil-ġustizzja ġibthom jien. Daħħalt id-dritt tal-avukat, tajjeb, li kien ilu riqet fuq l-istatjut buk 8 snin u daħħaltu jien id-dritt tal-avukat għall-persuni suspettati wara 25 sena li għadda minnu Pietru Paul Busutti, kien għadna ħna l-unika pajjiż fl-Ewropa ma kienniex dritt tal-avukat u kont jien li rbaħt l-ewwel kawżi kostituzzjonali li ddikjaraw dak id-dritt fundamentali. U r-riforma kbira l-oħra, mela nesa fejn akadami jiġi jitkellem fuq ir-riformi tal-ġustizzja, mela nesa li jien kont jien li ġibt l-split il-qasma bej il-Ministeri tal-Ġustizzja u l-Intern l-ikbar riforma imma ħana ħan indirizza dik il-qasma ħan indirizza u inti qed li ma għax issa qed jitkellmu fuq ir-riformi ta' kull ma kienx biżejjed da żgur li ma kienx biżejjed jistenna l-Ministru kont qed jistenna l-Ministru jien kont qed jistenna li dar-riformi jsiru ma milhomx la minn kien hemm u laqas minn sar qasmu l-Ministeri mela naħseb inti għandek tajt naħseb kellek issir jien hekk nippretendi li tgħidli għax minn kien hemm ma milhomx u l-min għamel flok u ma milhomx laqgħa. Inti taħseb li ir-riformi baqgħu fuq il-karta għax Franco De Bono ma sarx. Le, ir-riforma dik ir-riformi baqgħu fuq il-karta għax Franco De Bono ma sarx. Ir-riforma li semmejt. Iġifieri Prim Ministru kien lest jimpika. Sar reshuffle, sar żewġ ministri, Ministru tal-Interni. Di saret ir-riforma reviżjoni ħa naqralek. Inti dak kien reviżjoni. Ħa ngħidlek x'ikunu r-riformi tiegħi. Ħa ngħidlek x'kienu r-riformi tiegħek. Għax kont taf li mhux ħajsiru reviżjoni tal-ammont ta' snin. L-esperjenza rikjesta għal-ħatra tal-ġudikanti kif ukoll il-proċedura kollha kemm hi tal-mod tal-għażla u l-età tal-irtirar
flimkien ma l-kondizjoniet ta' xogħol tal-ġudikanti, jien għamel tadi fil-parlament. Franco De Bono, jien għamel tadi. Għan kompli naqra għalek. Numru 12, eżami bil-reqqa tal-konsegwenzi tal-aħħar proċedura ta' impeachment, u proċedura ta' impeachment, tal-efficaċa, t-supporti ftit, nafli, kontra t-tezi li provajt tibni fuq, għaxi għuna ġurnalist ridikolari. Ma la stanna t-tek t-tejn ejwa, provajt. Tal-efficaċa. Ma naċċettax li tajla, dottor. Eżami bil-reqqa. Eżami bil-reqqa tal-konsegwenzi. Nistaqsik u mintix tuġibni. Tal-efficaċa proċedura ta' impeachment, tal-efficaċa ta' dan il-mekkanizmu u l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja kif jeżisti fil-preżent bħala check and balance kostituzzjonali ta' importanza u jekk hemm bżonn ta' reviżjoni. Dini waħda minn 24 punt ta' riforma li Dr. Gonzi biex jimpika miegħi. Tajjeb, biex jimpika miegħi. Ħallihom fuq l-iskaffa wissa il-votant li jrid riforma fil-ġustizzja ma jistax jivvota l-Partit Nazzjonalista għax li l-min propona r-riforma għallu toħroġ għall-elezzjoni. Kif ħaj jiġi sajmi bużut il-fejki. Sajmi bużut il-fejki. Jieħreġ bjom da' riformi. Issa diħan ħallijelek, għandek il-laħamaw, tajjeb għandek ħafna laħam għandek riformi kbar, il-pulizija, il-separazzjoni ta' ruoli, ikollok Qorti Suprema, it-tisħiħ ta' sistema tal-ġurija u ħafna affarijiet oħrajn. Daw, għandek biex tagħmel programmi għal sena skiera. Ringrazzjak. Qed inħallilek dik il-mozzjoni tiegħi tar-riformi fil-ġustizzja. U issa nerġa' ngħidlek, ma tistax inti tivvota l-partit nagħha jekk temmen fir-riformi tal-ġustizzja, ma ninsewx dak in il-partit li fi żmien Fenneka Dami. Kien jiftaħar biex xogħol il-ġustizzja u l-libertà. Il-libertà meta aħna konna l-unika pajjiż fl-Ewropa ma kien iġritt tal-avukat. Dr. De Bono. Dr. Gonzi telle fil-kredenzjali tal-ġustizzja li l-Partit Nazzjonalista. Dr. Gonzi għamlek, Dr. Gonzi għamlek. Jajt l-istess mantra, l-istess diska, xogħol, xogħol, edukazzjoni, xogħol, edukazzjoni u saħħa. Meta fis-saħħa nafux kienet is-sitwazzjoni, tajjeb u Dr. Gonzi. Ix-xogħol nirringrazzjaw lin-negozjant dal-pajjiż. Dal-pajjiż, fix-xogħol nirringrazzjaw in-negozjant, negozjanti biżlin, aħna dal-pajjiż ma kienx hawn Dr. Gonzi fi żmien il-Kavallieri, ukoll ġewaw għax di art sabiħa, art li għandha poplu ħabriekej, tajjeb qabel ġi Dr. Gonzi fix-xena. Għaddejjin konna, tajjeb, flok ħela ħames snin dar-riformi istituzzjonali li kellu jagħmel u jien kont qed ngħinu. Jien hemmhekk kumbatt ma flaħx iktar, qed intihomlok fuq plattel fidda. Jew għamilhom. Taħseb li kellek il-ministru biex timplementahom inti. Raħu, mamlekx ministru. Raħu. Min falla? Fallow. Ġifieri żbalja mamlekx ministru. Ġifieri żbalja. Ma nafdak jaraħu serraħ il-poplu. Fallow għax dawk ir-riformi li huma bżonn jużi ma sarux. Fallow. Ħa ngħidlek x'għamel Dr. Gonzi. Dr. Gonzi li jilek għamlek, assistent parlamentari. Jiena issa l-uffiċċju tal-Ministru. Kan wieġbek. Inti għandek assistent parlamentari sal-lum. L-assistent parlamentari, tajjeb, l-assistent parlamentari. Għadek jew m'għandekx, Dr. De Bono. Nistgħu wieġbek. Iva jew le, nistgħu wieġbek. Ma tixtieq. Kan wieġbek. Essejdi. Lix il-kariga ta' assistent parlamentari ġiet fis-seħħ wara li jien kont jien li nitkellem fuq id-dinjità tal-Parlament, fuq it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet, eċetera, eċetera. U jien ngħidlek oħra. Għadek jew ma it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet. It-tisħiħ tal-istituzzjonijiet, it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet għandhom jibdew mill-ħatra tal-President. Kieku kellna t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet u President jinħatar bid-2 terzi proponejta jien ukoll. U ġiet proposta fil-Kumitat tat-Tisħiħ tad-Demokrazija qabel 87. Fenneka Dami, Dr. Edi Fenneka Dami ma kienx il-President, għax ma kellux l-appoġġ tad-2 terzi, u meta Dr. Fenneka Dami jitkellem fuq it-Tisħiħ tad-Demokrazija u tal-Istituzzjonijiet, li kont minnu qatt pass lura. Għax l-ewwel riforma istituzzjonali kbira. Problema. Jiena Gonzi. Inġibek irrilevanti, jekk għandek issir irrilevanti, nemmen li ħadd mhu rilevanti. U meta min għandu raġun u min jipproponi dar-riformi, immaġina, mela jien proponejt dar-riformi li qabel ma ħolq kulħadd u rilevanti. Għadek assistent parlamentari tal-Prim Ministru. Min jipproponi dar-riformi jsir irrilevanti dik is-soċjetà tkun messa tilqih. Għadek assistent parlamentari. Taf x'tara ara r-rapport tal-awditur. Ħan wieġbek. Il-kariga ta' assistent parlamentari taħreġ fisseħ meta jien iġġieli ta' drittijiet tal-backbenchers illi jkollhom vuċ. U bqajt assistent parlamentari minkejja li ma kellekx fiduċa. Ħan wieġbek. Fil-Prim Ministru Gonzi, minkejja li kont qed tgħidlu li hu drakija, minkejja li qed tgħidlu li Hitler ta' Malta. Għattilhom dik tibatu wiex għax ħataq għawaċċajt. Batu għawaċċajt.
Il-Greco għallam dik mhux tajba. Jien li bli dabbozz tiegħi li m'għandix dubju li tajjeb u jissodisfa l-kriterji u jmur oltre, battu lill-Greco. L-aħħar section ta' dik il-liġi biex l-infeq tal-kandidati tal-mistħija sejrin għall-elezzjoni bl-infeq tal-kandidati ma' bdilniex. Dakka fil-wiċ. Wara jannar meta jien iddikjarat li m'għandix fiduċja fil-Prim Ministru, eċetera, eċetera. Jiena kontet niltaqa' mal-Prim Ministru, jiena provajt insib soluzzjoni, għamilt minn kollox minn insib soluzzjoni, però daw Austin Gatt ma rridx jitlaq xejn. Tajjeb, Austin Gatt. Dik kienet is-soluzzjoni tlaq Austin Gatt. Jerfa' r-responsabilità ta' mejlu, għax il-Prim Ministru hekk jgħid, kulħadd jerfa' Austin Gatt refa' responsabilità ta' mejlu. Bħala parlamentari. Ġibtuha bħala deputat. Bħala deputat li tella. Bħala assistent parlamentari. Bħala assistent parlamentari. L-aħħar sena, x'hemm hekk għandek, għandini fejn li ġibtomlok miegħi apposta. Għax ħsibtu li peress li minn ċerti inħawi ġejja di domanda bġejt preparata. Għax inħawi ġejja preparata għalija. Mela ħana għidlek jiex inħawi ma. Jena lija, zbal kbir tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi, ngħidha pubblikament, illi żammek assistent parlamentari tek il-paga mit-taxxi tal-poplu, mit-taxxi tal-poplu, wara li inti ddikjarajt li m'għandekx fiduċja fih. U skandalizza ruħek ukoll l-oppożizzjoni li tatkellmu fuq l-onorarja. Li fuq il-pagatija xejn bitkellem. Dr. De Bono. L-għada tal-faċi rapport tal-auditur. Sar programma unek. Fuq il-rapport ta' Transparency International, kienu Beppe Fenekadanu, Leo Blinkat jiddiskutu. Għarraj, dottor De Bono. Ma ta' jkun ċans, najdlek. Jitkellem, tkellem. Għal assistent parlamentari. Għal inizja fuq il-fatti, dottor De Bono. Jena r-reżenjajt minn assistent parlamentari. Tajjeb, il-Prim Ministru għal li l-EPM u jitħaq għal li zammejtek bħal assistent parlamentari, għax kien jaf. Di lettra jiena bħal assistent parlamentari sa stidinhom l-assistenti parlamentari l-oħra. Wara minn minnhom draft ja liġi ta' din l-importanza bħal assistent parlamentari. Tajjeb, bħal assistent parlamentari inti taf trajt din liġi. Batta lil Grego, issa nisfidak. Stiedi l-assistenti parlamentari l-oħra. Wara minn minnhom għamel ix-xogħol li għamilt jien bħal assistent parlamentari u sa din batta. Mela di mhux l-aħħar sena batta. Mela di mhux bqajt niġri wara l-liġi ta' jiena l-main task tiegħi bħal assistent parlamentari kien li nagħmel il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Jekk tista' tara d-data ta' din l-ittra hija 15 Settembru 2012. Fejn jien bqajt niġri wara din liġi. Tajjeb u bqajt naħdem fuqha u nsegwi u fil-Kumitat tal-Konsolidazzjoni bqajt niddiskutiha. Tajjeb, jiena offrejt u reżenja Prim Ministru diversi drabi m'għandix diffikultà. Tajjeb inti taħseb li jien bir-rispett kollu ta' jien avukat. Offrejt u reżenja offrejt u reżenja għandi uffiċċju. Għandi uffiċċju legali għal-paga u għandi xogħol biżejjed. Però jekk ħassaqsini tal-assistent parlamentari saqs il-ministri ta' saqs xil-ħela li kien hawn, il-ħela tal-miljuni li kien hawn u l-erba' miljuni tal-BWSA fuq il-miljuni mhu jiġri. Allora dit il-ġustifikat. Ngħidlek, il-ġustifikajt. Jiena bqajt niġri wara l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. M'għandix diffikultà. Dottor De Bono, inti fil-blok tiegħek. Bqajt nagħmel ir-riformi. Id-diskrivejt il-dottor Gonzi. Jien nixtieq hawnsaj minn Busutti. Ħa nitkellmu fuq dottor Gonzi. Ħallu rikka m'għandix problema. Inti ddiskrivejt. Il-dottor Gonzi bħala l-Hitler ta' Malta fuq il-blok tiegħek. Ġiet irtirata minnu fih. Irtirajta. Ħa ngħidlek. Ħanajdlek. Leħ nitkellmu għala Gonzi u Hitler ta' Malta. Ġermanja. Fuq xandi tal-istat. Ejja nitkellmu. Malta mhux il-Ġermanja. La problema ta' xejn, dottor De Bono. La problema ta' xejn. Qed naraw il-blok tiegħek hemmhekk Gonzi żmolta Hitler. Għaliex Gonzi u Hitler ta' Malta? Wiġibni. Imma taf li ma tħallix il-min jitkellem. Taf li ma jistax ma mistik laqas il-preżentatur fuq xandi. Ma tiddeċidix inti anke. Taf li laqas ħallejt inti. Tiddeċidi anke għal il-preżentatur. Ma biex nirrispondi. Ma jimportax. Taf li ħnaqt biex nirrispondi. Ma jimportax. Taf li tajtni kedda biex iwieġbek u tibdi titkellem inti biss. Taf li tajtni kedda biex iwieġbek. Jekk Gonzi u fuq dawk. La ta' zel inti fuq xi ġisġi. Ħanniġbek fuq dik ukoll. Ok, biġġi. Ħanniġbek fuq dik ukoll. Li belluża bħal Malta mhix il-Ġermanja. X'ħassejt jien jien naf, minn xi xaddew jien naf, ħa ngħidlek Norman li jkollok l-idea tiegħek. Li jkollok jekk noħodlok 1000 euro nista' ntihomlok lura. Jekk noħodlok 1000 euro nista' ntihomlok lura. Jekk noħodlok miljun euro nista' nirrestituhulek. Però jekk nisraqlek l-idea tiegħek, nikkundannak u nieħu l-mertu tagħhom jien.
qed nipprova nneħħilek id-dinjità tiegħek bħala bniedem. X'tgħid, min kien jagħmelhom dawn l-affarijiet? Ħa ngħidlek. Malta mhix il-Ġermanja. Malta mhix il-Ġermanja. U l-Prim Ministru Malti. Għax qed titfaħħa between the lines. Imma qed nitolbok. Ħa nisimek. Imma qed nitolbok xi ħaġa kbira. Qed ninterpreta dak li qed tgħid għax wara se ċur ġibtni jgħu l-ħin kollu tinterrompi. Mhux vera wara se ċur ġibtek. Neġa' naqra li. Wara se ċur ġibtni jgħu l-ħin kollu tinterrompini. Għax għandek argumenti tantu ma' fjakki u debboli li titinterrompini. Tajjeb u qed tiddiżrispetta lil dawk li jridu jisimgħuni. Kompli. Qed iddomandi tagħmel mhux argumenta, qed tagħmel id-domandi u wieġbek. Tajjeb, jien rid nargumenta ma' Simon Busuttil. Imma għalhekk ma tidwux il Simon Busuttil għax twieġbu għalih intom. Għalhekk ma tidwux il Simon. Jiġi Simon Busuttil. Jiġi Simon Busuttil jiġi. Simon Busuttil jiġi jgħid li sewwa li kkundannawni. Jiġi jgħid li sewwa li kkundannawni li ħaj iddiskuti ma' min se jiddiskuti. Ma min se jiddiskuti. Kien fuq il-programm, fuq xerban kol. Iħana xo sajmen buzzuttilu kol. Ġax t-interrompini, kien mit-persistenti. Fil-mal-edukazzjoni. Għal sekonda nif. Taf xemmal minnek, taf xemmal minnek. Ma n-edukat, skużani. Sajmen buzzuttilu il-ġurnal, il-maduffi ta' skużani, skużani. Għana id-dek xtan. Għara, rekordim ta' dal-programm. U għat kemmel darba interrompejtni. Ara ir-rekord, ħalli ma tibqa' noddu kemm il-darba wieġbek. Aħli jiġri lili, ma nixtieqx jiġri l-ħaddieħor. Ara kemm il-dadek qed tinterrompini. Għad ma tirreżistix li lekin nifsek ma tinterrompinix. Jiena li Simon Busuttil, tajjeb l-arma dell-edukazzjoni iktar milli qed tagħmel inti hija li tinjora l xaħat. Kien hemm il-ġurnalista tal-Wan u ħiereċ Simon Busuttil tittajlu inti bżajt minn Franco Debon li tinjora lil xi ħadd kif għamel Dr. Gonzi pereżempju. Hija dik l-ar forma ta' mal-edukazzjoni. Jiġifieri li inti bniedem tipprova tiqisu rilevanti, dik m'hemmx mal-edukazzjoni għar minnha. Bir-rispett kollu, dak il-blok li semmejt, tajjeb, imma tittara kif kien. Jiġifieri bniedem dak kellu sijuh, Dr. Gonzi, li ddifeni n-nies fil-misbla. Xi ħaġa sabiħa dik. Li tidfeni n-nies fil-misbla, naħseb la wieħed mill-ara. Fuq ta' Hitler u mhux Hitler, mhux insemmejt. M'għalax ma qrajtix kollha. Tal-misbla mhux qed nifhem. Dik l-ewwel net, dik il-biċċa ġiet imnexxija immedjatament. Fuq l-is of Gonzi qed tagħmel. Fuq l-is of Gonzi qed tagħmel. Waħda mill-iktar qatti ta' diviżjoni f'dal-pajjiż. Li hija ma mhux miegħu kien jgħix, jgħid, kien ikun ħafna miegħu. Issir tiegħek u meta inti ħa ngħidlek x'għandu x'jaqsam. Ħa ngħidlek x'għandu x'jaqsam. L-istess atteġġjament, l-istess atteġġjament li ħassejt jien, u ħa ngħidlek għax inti saqsejtni. X'ħassejt jien f'dax-xhur tajjeb u mid-dbatija li għaddejt minnha jien. Tajjeb li inti qisek ma nafx ikkundannax meta jien fuq xejn medja. Għajd li fuq xejn. Fuq ħajti. Nikkundanna pubblikament mingħajr riservi. Dejjem nikkundanna dak li bogħol. Għax il-Prim Ministru ma dejjem nikkundanna. Dak li dejjem nikkundanna. Ma taħsu ndanna ħiex. U dak li tiju ħamel dak l-affarijiet. Mela l-għan mbagħad tibda tara character trait. Bir-rispett kollu. Però nikkundanna wkoll Dr. Debon. Qatt ma jistajku. Dr. Debon. Għax Malta mhix il-Ġermanja. Però ma nikkundannax. Ma nikkundannax naħa waħda biex Dr. Debon. Affarijiet ta' krudeltà minn Dr. Gonzi, eh? Rajna affarijiet ta' krudeltà per eżempju Dr. Gonzi. Rajna ħafna affarijiet ta' krudeltà ma' Dr. Gonzi. Per eżempju? Jien naf minn x'għaddej. Bħal Hitler ġifieri. Jien naf minn x'għaddej. Iva, sidin eżempju għajdin. Jien naf. Għandek il-ħin kollu. Dr. Gonzi ma jistax ikun leħ. Għax Malta mhux il-Ġermanja. So. Però rajna affarijiet mhux ħelwi minn naħa tiegħu. Tajjeb u l-poplu daqu. Kont ħellu inti meta wara li Karmi Fsud Bonniċi tar minn ministru bil-votti jak għatlu. Ek, ħuġo fik, dak li tieħu tal-li tagħmel li ħsara mal-Primim Mħallef. Winti mintix qed. Qed nikkwota Karmi Fsud Bonniċi. Winti mintix qed tipprova tirridikola. Nikkwota il-Karmi Fsud Bonniċi. Allura ħa ngħidlek inti kemm intbajjiż. Tikkonferma li għatlu hekk. Titnajlek kemm intbajjiż. Tikkonferma li għatlu. Ma nikkonfermax, imma ħammur passwater ħa ngħidlek inti kemm intbajjiż. Tiċħa tiġifieri. Ħa ngħidlek kemm intbajjiż. Tiċħa tiġifieri. Ġew iġibta miljun darba ġibtni għaw għalhekk. Mestek ġibtu l-Simon Busuttil. Ħa ngħidu x'qalu fuq tal-kamp ta' Tonio Fenek. Tajjeb, ħalli ngħidlek x'qalu fuq tal- Dak mhux ħuġo fik qalulu ta'. Dawk qalulu ħafnar x'qalu. Jien ħuġo fek ma tlux. Saqsi lejlu qal. Kampanja ma nafx kif iddeskrivija, tajjeb ta' attakki personali. Ħa ngħidlek inti kemm intbajjiżt. Jiġifieri mill-episodju kollu ta' Karm. Anke hemm problema. Ġibtni hawn, ġibtni hawn biex niddiskuti kumment li hi match. Però għandek dawk ir-riformi kollha. Kieku ma semmejthom lok xejn ma kontx issemmihom li. Ari int kemm nidem biased. Mhux jien biss, ħalli nara lek lista ta' nies kollu. Ġew Kassar, Kenny Zammit Tabone, Joseph Kallejja l-tenur, Buffuni għatlu Joseph Kallejja, Edgar Kallejja Turni, RCC, Manuel Delija, kollu semmejthom dawn mhux jien biss mela problema biex ngħidilhom in-nies li m'iniex waħdi, Austin Gaggios Pulicino Ranier Fsadni, Claudio Grech, Paul Borcholiville, Helen Domato, Stephen Kallejja tal-Malta Independent, Claudette Buttigieg, Peter Darmanin, Mario De Marco, Tonio Fenek, Mario Gallia, Vanni Bonello,
Stephen Spiteri, Carola Aquilina, James Debono tal-Molta Dudej, Adrian Hillman, Ray Bugger, Fisher Tajs, kolla semmejta kif semmejta. Le qed ngħidilhom min tal-programmi kollha biex ngħidlek għal xiex. Il-Vanni Bonello kritikajtu. Il-Vanni Bonello kritikajtu. Iġifieri mill-episodju ta' Karm inti, mill-episodju ta' Karm, għalhekk biex taqbiż li fuq xi ħaġa oħra minn. Kompli fuq fuq xi strit. Mill-episodju ta' Karm nikta ħaġa importanti jien xi ħaġa. Allegazzjoni li jinxħat. Iġifieri r-riformi f'dal pajjiż mhumiex importanti għax inti tipprova lili tirridikulani. Għalhekk, għalhekk semmejt dak l-episodju, ejja nitkellmu fuq ir-riformi. Ejja nitkellmu fuq ir-riformi. Taf fuq x'semmili ta' Karm, bena bini tal-qorti fi żmienu kellu jwaqgħu. Taf fi x'semmili, dawk in-nies illi kienu qed jiġu arrestati għax il-pulizija ma kellhomx tejżer gas biċċu qatluhom. Taf x'semmili fuq Karm, dawk in-nies li kienu l-ħabs u bietu f'ċirkostanzi suspettużi. Taf x'semmili dawk in-nies li ma netgħux id-dritt tal-avukat. Dawk saqsini fuq Karm, mela tiġi saqsini fuq dikjarazzjoni li allegatament tagħmel kienu li xħat, Vanni Bonello, nsemmilek il-Vanni Bonello, għandi kull rispett lek. Però Vanni Bonello daħal f'kontroversja u taf x'għamel, dokumentata fit-Times. Kwota sentenza tiegħu stess, ħażin. Is-sentenza ta' Stephens kontra Malta ma kienx tikkonċerna l-illegal arrest, kienet tikkonċerna l-bej. U hemmhekk kritikajtu, apparti raġunamenti legali illi inti it-telespettaturi mhumiex tekniċi. U laqqa sentimenti tekniku imma in ogni modo, telespettaturi mhumiex tekniċi u ma daqs xej komplikati biex nidħlu fihom. Iġifieri b'rispett kollu, ta' Joseph Calleja, ta' Joseph Calleja semmi, anke dik semmejtu fuq l-aħbarijiet kien kumment. Bir-rispett kollu, jiena Joseph Calleja dejjem faħħartu. Tajjeb u dejjem għaddejt kumment pożittiv. Però ma kellux jgħaddi kumment bħal dak hawn tliet kwarti jew 80% tal-popolazzjoni li taf x'qalu dan għandu vuċi ta' però għandu moħħ dik x'kumment kien. Bir-rispett kollu. Nisimgħuh, iċ-ċajta miegħek fuq l-iċ-ċajta miegħek fuq ma niftuħ ċertifikat tal-fajtu l-Joseph Calleja. Ejja ma niftuħ. Almost had to call the whole thing off. Because one of the prerequisites, prosecutor told me, was that I had to present my Form 2C report. Iċ-ċajta, iċ-ċajta, mela. Taħseb li m'għandix biex indaħħaq Joseph Calleja kien indaħħaq. Mela ħallin, mela ħallin. Ej, wajden, tiftaħ xkod bas, wajden. Mela, mela tiftaħ xkod bas, ma minni. Mela tiftaħ xkod bas, ma minni. Eġu ġibtni għaw, qed nipproponi riformi kbar tal-pajjiż, u ġib lil da, jekkum media, kulħadd ħadha kontrih. Għallu da għandu vuċi ta' ma moħ. Għandu. Dil-ġimma ta' l-għandu. Kwarti fil-mija. Tijak di. Ċajta ċaj minn buzuzzi. Fejn? Ċajta ċaj minn buzuzzi. Għattaj di flakwa. Kik kustjes? La' sej. Mux ċajta. Mux ċajta. Għadda mux ċajta għamil għu. Ma mux pro ċerimonja tal-onoris kawza. Mux ċerimonja tal-onoris kawza. Biex tara kemm intrinajdi. Kemm kontri l-avanti dak iżmin biex ċajta għu. Ikkritika għax kellem bl-Inglis. Kellu kritika kbira kellem bl-Inglis. U t-tini net, 80% tal-popolazzjoni ta' Malta messu dak il-kumment qatt magħmlu, metu laqqas biss kellu ejlevis biex jidħol is-sixth form. Fuq kollox b'rispett kollu leħ. Tajjeb, messu dak il-kumment qatt magħmlu, jiena għandi rispett leħ bħala vuċi, ovvjament għandu talent. U l-bambini birikelu, it-talent tal-vuċi, però ejja ma niftux kotba. Żgħu ħawwiex bek. Ejja ma niftux kotba. Għaxar sekondi. Però biex xanti program. Tippermettili, għaxar sekondi. Aħna mhux fuq il-vot tal-budget kellna nitkellmu. Tippermettili, għaxar sekondi. Aħna mhux fuq il-vot tal-budget. Għaxar sekondi. Kien fuq vot. Għaru każa ta' PBS. Għaru każa. Ma jimmissek għaru każa. Jimmissek tisti. Biex niġi nitkellem fuq il-vot tal-budget u ġibli dak. Dottor De Bono. Dak kontu qed tirrapportaw fuq il-vot tal-budget. Dak kontu qed tirrapportaw fuq il-vot. Jilli nuku darba li tkellimt miegħek. Biex inti tkun jafu kemm jien biased. Tindu ku darba li tkellem miegħek u ktibt. Jiena fuq qed inkellmek. Kif għandek tivvota fil-Parlament? Kien fi 13 u taf xi ktibt dottor De Bono. Ma dak il-blok, dak il-blok. Biex tivvota mal-Labour. Biex tivvota mal-Labour. Dak il-PB. U għad li kemm ikkwotaj. Jiena għad. Qed nistaqsik dak il-PB. Jiena għad. Xi tgħid li jiena biased. Dak il-PB. Jiena għad li Franco. Ma nafx indunax l-emozzjoni tal-Labour biex tlob dak li qed jitlob. Biex tifwota li trid inti. Le, x'inti. Jiġifieri li ostiga tjer responsabilità. La darba int taqbel ma' din il-mozzjoni m'għandekx għażla oħra tlif tivvota mal-Labour. X'hekk tagħmel? Il-budget il-parir tiegħek. Il-parir tiegħek. Vera ma tistgħux taqgħu iktar ċejp u fil-baxx. Għalhekk ma ħallejtu nix niddibatti ma' Simon Busuttil. Għalhekk ma ħallejtu nix niddibatti ma' Simon Busuttil biex taħlu l-ħin b'dawk il-klips. Dak xi interessuhom in-nies. Dak meta jridu jmorru jisimgħu ħikanta, iħallsu l-flus u jmorru jisimgħu ħikanta għax wertet, għax għandu vuċi tajba, tajjeb, però x'għandu x'jaqsam mal-vot tal-budget. Tista' tgħid li x'għandu x'jaqsam mal-vot. Min qed jarana qed jitħaqbik. Min qed jarana u qed jibki fiex wasal dal-pajjiż.
qed jibki lil-tins student deputat biex jitkellem fuq il-vot tal-baġġet u ġibru l-Joseph Calleja. Sensor u l-qorta għal daw despicevoli li editur ma ġifidi x'kienet di jena kitbu xi ħaġa dirti rajta anti di kitbu xi ħaġa fuqi qed tkun l-irti rajta għaliex xi irti rajta irti rajta x'dejr li l-konna l-ħaqna arranġament monarju x'kien l-arranġament jien nipprova nsib soluzzjoni jien nipprova nsib soluzzjoni x'kien l-arranġament però kif irti rajta minn xi ġimgħa x'kien l-arranġament reġgħu bdew l-arranġament as niftakar x'kien li aktar ġabu r-risposta l-arranġament monarju kien Sada tant nistanaj li kienu Steve sirna ħbieb, kien wieħed minn nies li nirrispetta. Tajjeb, Steve kien wieħed minn nies li nirrispetta, ħankun onest. Però bir-rispett kollu ma jistax ikun jekk jien imbagħad noħodha kontra l-gvern, nerġa' nibda niġi attakkat left right hand center fuq affarijiet jiena hemm il-libertà tal-espressjoni mhix problema. Imma ma jistax ikun tattakkani għax imputax kontra Karen. Qed inwieġbek, qed inwieġbek, qed inwieġbek, tattakkani għax ivvutajt kif ivvutajt ta' Karen. Però mbagħad Meta semmi riforma tal-ġustizzja, għaraf ta' Vanni Bonello, semmewni. Nitkellmu fuq il-budget. Semmewni ta' Vanni Bonello. Qed inwieġbek. Qed induna qed inwieġbek. Jien naħseb inti tant intassor bi li tittisma' lilek innifsi. Biex nitkellmu fuq il-budget, biex tajdir titkellem fuq il-budget. Qiegħed ninkludi. Jiena segwi televiżjoni barra minn Malta, nistgħu. Il-budget ejja, inti mhux fl-istituzzjoni. Kontra l-miżuri tal-budget. Qed inwieġbek. Kontra żieda biex idris allowance, kontra l-allowance tal-anzjani. Għalfej votajt kontra l-budget. Qed nitolbok bil-ħin. Għalfej votajt kontra l-budget. Qed nitolbok bil-ħin biex jwieġbek id-domanda ta' qabel. Tajjeb, dak tattika l ma tħallunix nitkellem. Mhux biss nhar il-ġimgħa qas illum int ma ħallejtni nitkellem. Mhux ġimgħa mhux ħadd ieħor id-dibattit. Ma ħallejtni nitkellem. Laqas illum ma ħallejtni nitkellem bir-rispett kollu. Tajjeb, alla ħare tagħmilu hekk il-Simon Busuttil nhar il-ġimgħa, dit tattika li kellkom. Dit tattika li kellkom bħala ġurnalist li ma tħallinix nitkellem biex inirid noqgħod ngħajjad biex tismani. Dit tattika li kellkom il-ġimgħa ġejt għastiebnek il-Partit Laburista. Din il-ftemp il-ġimgħa ġejt għastiebnek il-Partit Laburista. Għax il-Partit Laburista ħares qarrija. Għax tlaq. Għax tlaq fuq din. Tlaq tinti. Ejja nitkellmu fuq ir-riformi. Ejja nitkellmu fuq ir-riformi li m'hamiex Dr. Gonzi. Għalhekk dal-pajjiż iddeġenera f'oligarkija. Għalhekk l-istituzzjoni tikkrollaw. Għax int qed tagħmilha ta' gatekeeper. Ej tortija. Ejja taw. Iva. Tortija int kompliċi. Int kompliċi li l-istituzzjoni tal-pajjiż krollaw. Għax qiegħ taw jien qed nitolbok jien nitkellmu fuqhom. Kellek dottor Debono. Jien tiġi Joseph Calleja. Fuq il-ħmerijiet qed taqbad li. Ejja niddiskutu l-liġi tal-finanzjament tal-partiti, ejja niddiskutu r-riformi fil-ġustizzja, ejja niddiskutu jien il-mozzjoni li għamilt favur in-nista Birżebbuġa u Marsa Xlokk. Biex ikollha Marja Nadifa. Għalhekk ġifieri votajt kontra l-budget. Ivvutajt kontra l-budget kieku student naqabel kont tispjegalek. Li jien ivvutajt kontra l-budget minħabba li jien bil-fjaski tost ingatt. Tajjeb, u semmejt oħremma l-istat tax-xandir nazzjonali, inti waħda mir-raġunijiet. Għax inti tifforma parti biex xandir nazzjonali, għaliex waqal gvern, taf? Kemm hija rilevanti iktar mill-li ħsibt. Taf. Ma kontx naħseb li dak rilevanti. L-istat tax-xandir huwa waħda mir-raġunijiet li waqal gvern, għax tantu stat. Ħabba fija. Biased, tantu biased l-istat tax-xandir. Għalkemm meta qbista li kemm dik il-klip li wrejt kont biased. Fej, qbista li. Għandna kif rajn nerġa' nara klip. U l-blok tiegħek. Tibda il-klip titerġa' taraw tad li għandna f'ottubru. Ottubru. Meta ħarġet id-direttiva l-awtorità tax-xandir. Meta ħarġet id-direttiva. Jiġifieri għax ġar hekk inti ma kellek ebda dritt li tistedinni. Ma kellekx dritt tistedinni. Stedinni ċek meta kellek dritt tistedinni. Fuq il-libelli. Kien tkellem fuq il-libelli. Stedinni, u intu taħseb li jiela Simon Busuttil ma tlux, inta għadek għasin deputat, jiela Simon Busuttil stajt għatlu. Tajja u nerġa' nistiednu. Ta' ġimgħa qabel inkont qed titkellem miegħu l-istamperija. Ejju jiena in a friendly manner kont niddibatti miegħu, jiena kif qed ngħidlek jien paċenzjuż ħafna u kwiet. Tajjeb rajta kif bdiet id-diskussjoni, wara hija meta ma bdejx ħallini nitkellem. Kelli nagħmel reżistenza biex nitkellem, għax inti biex nitkellem ġibniew. Jiġifieri jiena ma Simon Busuttil kont ħan niddibatti bil-kwiet. Tajjeb, kont ħan niddibatti bil-kwiet. Però Simon Busuttil ma qatx ngħidlu, jien miegħek ħan niddibatti, int m'intix avukat tal-kalibru tiegħek ta'. Jien id-dibatti ma' xi Manuel Mallija, jew ma' xi Joe Giglio. Ma' qatx ngħidlu hekk. Tajjeb, jien ma' qatx ngħidlu inti għadek qasin deputat. Jien ma' qatx ngħidlu għax Simon Busuttil għadu laqgħu deputat fil-Parlament Malti. Ma' qatx ngħidlu ma jien ħan id-dibatti miegħek, int laqgħu deputat. Jien kulħadd nirrispetta, mela ma niddibattix miegħu. Mela ma niddibattix miegħu mhux mar jitsakkar ġol akwarium hemm.
Mux ma jessa kħarġa l-akwarium, u intom kolla d-duru miegħu, għaw ma riċoħroċ minn emġew. Tajjeb, da xaffariet huma. Batni minn batni qed ngħidlek u qed nirrepetilek. Lix ukollha mhix minn batni, lix ukoll l-istat tax-xandir, illi f'sitt xhur ħa nirrepetiha, f'sitt xhur billilek tfajjar karti jew ħmerijiet. Lejli għaj. Jekk kienu maħmeriet l-affett li ktib tinti. Għax il-karti li għandi għaffett li ktib tinti, dottor Debon. Seċċo. Għalla affett li ktib tinti, għet t-diskriminu bħal maħmeriet. Telespettaturi bħalissa għaj l-ektex kjemu marrabjati, ta' jgħab għal-mod kif għet t-konduċi dan il-program. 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 Ta' jgħab fuq il-xandir taħħom minn flusom, kieku kien il-blok tijak, għamil li trit. Pala da' mhix minn flusek ta', u għalhekk kien dannati n-nies u mdejqin. Tajjeb l-istat ta' xandir nazzjonali u tilfu l-fiduċa fi xandir nazzjonali għax deputat elett mill-poplu. Leġi f'xara ma bdaqx il-Prim Ministru meta kien l-oppożizzjoni. Ejdilhom dik kien dottor Debon. Leqgħet jiddik. Joseph Muscat u Lorenz Gonzi ġew daqshekk xara bank. Laqas qatt ejdilhom ma preżenta fatti jinterrompi daqshekk. Fatti għandek ir-rekord tal-iktar preżentatur li tinterrompi u li ma tħallix lil dak li jkun iwieġeb. Tal-Misħija. Tal-Misħija, preżentatur tal-Misħija. Laqas ħallejt iwieġeb. Il-verità hija illi jiena kont lest niddibatti, ma kellix li x'kien diffikultà, però il-Sajmin Buzuti li xi jgħidu, u ġejt intaw toqgħod tinterrompin, u ġibru l-ħmerijiet, u s-sor għandis, in-nies taf x'interesshom. L-gvern waqa' dik qed tippruvaw taħbulu telespettatur intom. Intom qed tippruvaw ejwa, ejwa, qed tippruvaw taħbulu. Ma jafux in-nies li gvern waqa'. Le, ma qed tippruvaw taħbuha. Ġieħ issa. Intom qed tippruvaw nieqfu x'qed jgħidu li għandna nieqfu nkomplu wara l-break. Meta tiġri l-istorja. Lura f'TVM, dottor De Bono, jiena ħanem l-ek mistoqsija, ħan l-ek tal-la inti. Ejt il-dawk l-elettur. L-votaw l-ek fuq il-tiket tal-partit nazjonalista, u xqetet li għetna għabillu għal-gvern. Għalix, waqqajt ċara bizzejiet il-gvern nazjonalista. Għadġi diffikulta, il-gvern ma waqqajtu xien, il-gvern waqqa wastingat. Il-Prim Ministru għazel l-lostingat fuq l-interess nazjonali. Id-domanda li t-tissaqsi, kieku int m'intix biased, kieku int m'intix biased, id-domanda li s-saqsi, l-ewwel domanda li s-saqsi, ostingat wara tal-BWSC kellu jirriżenja, u mbagħad wara s-saqsi, ostingat wara tal-Arriva kellu jirriżenja, u mbagħad wara s-saqsi. Kellek ċans fil-Parlament, tgħinni ċans inwieġeb, u tkunx mal-edukat, tgħinni ċans inwieġeb, għastjenejt, dottor De Bono, għastjenejt inti fil-Parlament, għastjenejt jew le. Ħan wieġbek, qed inwieġbek, għax tal-aħħar ħatibqa. Fatti. Tal-aħħar ħatibqa. Tajjeb. Għastjenejt fuq ostingat. Inti li l-ek għalulek, oqgħod interrompih, ħalli jkollu jgħajad biex iwieġbek. Kompli. Id-direttiva li tawk. Kompli. Kienet, oqgħod interrompih, ħalli jkollu jgħajad. Qed ngħajjad mhux għax minix edukat, edukat. Jien għatlek biex tivvota kontra ostingat, doktor De Bono. Edukat ħafna iktar minn. Jien għatlek biex tivvota kontra ostingat. Però li tawk il-telespettaturi li hemm barra għandi ħajta reżistenza qudiem u qed naqbżu biex iwassal il-messaġġ tiegħi. Tajjeb għax id-direttiva li tawk. Ejdilhom lil nazzjonalisti li votaw lek għaliex waqgħajtilhom id-direttiva li tawk. Ejdilhom, doktor De Bono. Signori telespettaturi, qed ngħajjad għax mhux ħallini nitkellem. Jiena edukat biżejjed, però mhux ħallini nitkellem. Kompli. L-mikrofon jien ħalli ma jkollix problemi. Fl-Arriva kellu jirriżenja ostingat. Fil-BWSU kellu jirriżenja, fl-Arms kellu jirriżenja, qed tara kemm inkellmek bil-kwiet meta ma tinterrompinix, qed tara kemm jinkalbu paċenzjuż meta ma tinterrompinix, qed tara x'qed iġibu f'dal pajjiż biċ-ċensura tagħkom, qed tara bl-atteġġament li tniqżu n-nies. X'qed iġibu f'dal pajjiż, qed iġibu l-firda, qed tinduna li meta titratta l-affarijiet minn aspett politiku partiġan qed iġib il-mibeda u qed iġib il-firda, qed tinduna kemm jinkalm, qed tinduna kif qed iwieġbek, ostingat, però qed tinduna t-tattika tiegħek x'inhi tal-provokazzjoni li tipprovokani biex jieni kolli bil-fors. Ngħajjad biex inwieġbek li tinterrompini, qed tinduna kemm hi tattika meskina, qed tinduna kemm hi tattika ċib u jinqbadtek fiha. Qiegħed tinduna dan kollu, qiegħed tinduna li nġejta u ġibtlek tip tal-poeżiji, qiegħed tinduna dan kollu u kemm kod kalm u paċenzjuż, però li waqt il-programm kollu int ma ħallejtniex inwieġeb u l-ħin kollu tinterrompini, qiegħed tinduna li dan mhux xieraq fuq ix-xandir tal-Istat. Issa ħankompli. Fl-Arriva kellu jirriżenja ostingat, fil-BWSC kellu jirriżenja ostingat, fl-Arms kellu jirriżenja ostingat. Meta l-konta, meta l-prestaż żejt nieżel u ostingat tolla l-kontijiet tad-dar b'mod eżaġerat, mod li kisser il-familji. Kellu jirriżenja ostingat? Daw id-domandi ti tisaqsi. Jekk it-tweġiba iva, tisaqsejta id-domanda.
قبل بدك تعيط بدك الفوتشي تاعك مرجيبه قال لك شوفوا شنو استاذ جوزيف قال لي كم تنامر وتتكسخ تدخى او تدخى هكا هو بجنرال تدخى ويلا نسبيتشو من ذا ديباتيتو في سبيرت تاع الميل مش ديباتيتو ذا اند اوف ذا داي مش ديباتيتو ديباتيتو كي انت اش استاي تجا تتكلم ديباتيتو لا تخرج على الليزيون يا اخي لا ديباتيتو كان لوي كولينار الجيما عشان جاي تفاتشا خلاص ما بدو لو كان جلو فارو ما ماري يسكر جو الاكواريو ديك لو نيك التيرناتيف اللي كان لي اول بير سبيكتاتور اتين دوناو كم مش تعلم استدنتونيش بلا ما تستدنت ما تعطيش شانس نتكلم اجا بيبيس كاكولو ياك تارا بيبي ياك تارا بيبي خليك تتكلم ياك تارا بيبي كيف بدا يستيما للزايمن بوزوتي بدا يتك شانس يتكلم بلا ما تكلم دكتور دبون افتح لي الخيل لازم استايت لي افتح لي الخيل انني كيف سيت تاع دكتور زايمن بوزوتي لا ومن ريت لا ما عندي لك لك الساعتين ما سايت ام لوش انت ما عندي لك لك الساعه سيخ كينو انت ما عندي انت ما عندي لك لك الساعه سيخ كينو كينو اللي انت تاول بوبلو اللي زايمن بوزوتي اسمع ياك لي شوز تاع فرانكو دبونو كينو فاليدي ما لو ستينغات كلو ريزانيا ياك لي شوز تاع فرانكو دبونو فوق لاريفا كينو فاليدي خات ولا سنه باتياتا دال بوبلو خات ماريزانيا خات السايمن بوزوت سايتو على شوستينغات ماريزانيا لا تاف كامل دال ديسكوتاينيو ما هو دال فاريت فرا بيرو السايمن بوزوت ما تراش دال ولا الكوندانان يا سايمن بوزوت لو هاد من داك الكوندانوني بينا لكرت نفاتشا سايمن بوزوت لو هاد من داك النيس لي لي اللي فلاسا كوتيت في فوتا ومارينا مربيا باش يما نهرج على الاليزيون وقت داليا وقت مانويل داليا قلت لك باش يرزان يوستينغ وقت اون ريكورد وقت مانويل داليا وقت مانويل داليا لكن لو تورتا فيات اي فرانكو شاتين اتلت لكن اي ديلهم ايوا اي ديلهم لكن لو تورتا اي ديلهم شات فوق اتلت جيماتيلو ين خان اي ديلهم اونير اي ديلهم اي ديلهم لكن هم هافني شو سلبلت ميا ايفا بيرو ومن لو ليولاو متى الريال زايت صور ما ينا هن فوتو مو بيرا شي تافوش تافوش كسرتو لي موبايل باش تستدلوني فوق كتبت البويزي داك ايوا داك تشامبيونتوني وتافوش ما راح نايدولو من تلسبيتاتوري لدير جيما تشامبيونتو افوكاتا تاع دفلو في تشوتي هاي باش تستدلوها فوق شي حاجه تاع كريمينال تايا بوتا لا مورش اتلا لا مورش نوا اتلا هي اللي كنت منك ما مورش شوف كم دابا تشانسو اش مش تشانسو لا لا ديك ديسيزيون تاع لوفيتشو تايا ديك ديسيزيون تاع لوفيتشو خاك مو هايام اللي بزوق فوق مني هري ينا لي لهك مهام اللي بزوق فوق مني هري بريسبكت كولو كان ديسيزيوني اتلا هي اللي كنت منك في تشيركوس ما مورش اتلا جا ما تدون فوق الباجيت ما نعرف كم اللي كنت منك او وي اون باتي ديسيدي كم دابا سيدني يا فرانكو للدمار للفرانكو دابا جيف شرابا فرانكو انت جاي دابا كم جيت شارابانك من متى ودومينتوف però ma che mi stide fi program metà mel palek però min meta che differenza ta shandir il però o da che smi però min meta ammetti min meta sahana hessa hana mel kanaloji yohra hana mel kanaloji min meta yen dikjarajt sana vota kontra il budget alan bait jim student darb tay bish talina u yen at half u yen at minnu min meta dikjarajt li sana appoggia il kraf il budget questa mushawira min meta dikjarajt انتو بيجوت السونيس ليل باج ليل كفيتا لورنس غوني كاتالا انتي ليل كفيتا لورنس غوني فالا من هبا لخاك متو كليك كاتانيس فوستو موستينغات وجي ما كتو فوستاتش منهم اشكل هانكا ناتشناليستي وراينا كالك الكونتيليرا قال لي قلت له بشير رزق يا لوستريغا فيك لك كم يوم ساو قلت نوريك فيك في البلوك تاعك إيه ما البلوك تاعك الشاندر ناسيونال ما لا تانتا من تختار كل الشاندر ناسيونال للبلوك تاعك الشاندر كول ما لا تانتا من تخويتكم الشاندر ناسيونال للبلوك وي للبلوك زايت البارتي بارتي منا انت اكو زا جيت كيف اصلا سمعت لهم الجورنال ولسه ثاني سهر لهم الجورنال لسه ثاني سهر يا تستدني نسبيغا لك واحد واحد ونجيب لك الماتيريال طيب ما تعطيش شانس تتكلم برا باش يويش باك فوق داو كامل بروجرام اخرى كام تريت وداون هما اللي جيت ويتري للجريكو اللي فيهم كل باراجراف فيخش تزين وفيخش تدسكوتي هاونيك في ديل الترابيستا زوج فاتشاتي هاو ريفورمي كبار على تاع البايس طيب الاوتونوميا تاع البرلمنت الكوميسيوني الكتورالي الليجي الكتورالي الليجي تاع البارتيتي مين اللي داو ما يستاش يفوت البي ان اش داو كلو ديبوتات اتي اجو باش يعملهم من فلو كاملهم قال له تخرجش اكثر تخرجش على الاليزيوني اوستينغات اوستينغات وتونيو فينيك طيب واحد اثنين من الاكثر بروبليمي انترن في البارتيت ناسيوناليستا ولا لينكويت لا على الدكتور غونزي طيب داو الكونسيلير جنرالي في خدان الكونسيل جنرالي وكوات فيدوتشاو واخذوا سايمون بوزوتي اللي جاي تاو نيك انت تدبات اصلا سمعت سايمون بوزوتي من اللي كان يلتقوا كيف دوم ياسلو من اللي كان يمازلو تبيان يجين راتيا